It-tkabbir ekonomiku ta' għawdex il-sena li għaddiet kien iqbar minn ta' Malta, li dġa t tkabbir ekonomiku sinifikanti u fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Meta l uffiċċju Nazjonali tal-Istatistika pubblika r-rizultati għall-2014 b'mod separata z-żewġ gżegjer, il rizulta li l-Prodott Domestiku Gross ta' Audis b b'8.1% fil-waqt li dak ta' Malta b b'5.8% fl-istess ħin il-kontribut ta' għawdex għal prodott domestiku gross tal-pajs laħħa ha il-5.1% dan ifisser iktar minn 400 miljon euro. Jirriżultaw koll l-industriju kollha f'Għawdex irreġistraw żieda fl-impjiegi fl-2014. Matul l-2014 l-impjiegi f'Għawdex żiedu b'520. Dan huwa tliet darbit aktar miż-żieda fl-2012, l-aħħar sena sħiħa ta' amministrazzjoni preċedenti fl-istess sena iż-żieda kienet innofs dik ta' Malta. Fl-2014 din kienet akbar punt perċentwali. Danax għax fawdex kienet ta' 4.8% u Malta 3.9%. Dawn ir-riżultati jkomplu jnaqsu d-distak bejn l izvilup ta' Malta wawdex, u Għawdex u jikkonfermaw dak diġa' miksub fl-ewwel xhur ta' gvern ġdid. Fil-fatt fl-ewwel sentejn ta' gvern ġdid, l-impjiegi f'Għawdex żdiedu b'7.3% il-prodott gross domestiku f'Għawdex żdied bi kważi 49 miljun euro jew 13.6%. Il-Gvern esprima sodisfazzjon għal dan ir-riżultat u nota kif dan deċiżjonijiet li ttieħdu u li bidlu d-direzzjoni tal-gżira ċija.